Illum qegħdin ġewwa riserva naturali tas-Simar, storja ta' suċċess ta' konservazzjoni ieħor, it-tieni riserva mmexxija minn BirdLife Malta li ġiet kreata fis-snin 90. Dan il-post hawnhekk kien ġej żvilupp inkredibbli, żvilupp kummerċjali u l-BirdLife kien bagħat pjanijiet lill-gvern biex istinħoloq riserva naturali oħra. U araw illum fiex isarra fil-post. Post fejn f'dan il-bwar sal-mastru tajjeb iżomm l-ilma s-sena kollha u hawnhekk fil-xitwa bħalissa l-ilma jkun pjuttost ilma ħelu wara x-xita u fis-sajf l-imluħa tola għax il-livell tal-ilma jitbaxxa, però kif tistgħu taraw xorta post kollu ħlejjaq, kollu speċi diversi ta' pjanti u siġar kif ukoll safar li bażikament qattaw żmien hawnhekk jistrieħu waqt il-passa kif ukoll li bejtu. Kunu ċerti li żżuru għax huwa post inkredibbli.